Segwaċi tal-Kamra Sportiva, nilqawkom għal program ieħor ta' Mix Zone. Nixtieq niftaħ dan il-programm billi nagħti l-aħbar li kellna ta' Terry Venables, ex-coach tal-Ingilterra, ħafna supporters tal-futbol speċjalment tal-Italja tiegħi jiftaħruh l-aktar fin Euro 96, kondoljanzi lil-segwaċi tiegħu, il-familja li tiegħu speċjalment l-aktar l-eżis tiegħu. Telfa kbira għad-dinja tal-futbol. Ħankun qed nagħti l-analiżi tiegħu kemmtejn fuq il-logħba li kellhom il-Liverpool kontra Manchester City barra minn darhom. Il-Liverpool li waqfulhom il-winning streak ġewwa darhom għal darb'oħra Liverpool waqfulhom rekord ieħor. U llum ħankun l-aħħar darba bħala YouTuber preżentant tal-Liverpool fejn kun qed nagħti l-analiżi tiegħi. Jiddispeċini ħafna li ħanieqaf kontra qalbi, nistanejt li kontra qalbi, mu minn hawn nixtieq nirringrazzja t-tim tal-YouTubers kollha, it-tim tal-Kamra Sportiva, speċjalment l-editur Antonello Bela li għal dal-aħħar staġun u nof staġun kont tani l-opportunità biex naqsam magħkom il-ħsibiet tiegħi dwar kull logħba li kellna Liverpool. L-istaġun l-għadda nistgħu ngħidu li kien staġun jibes kważi kull logħba kont nidħol. Qalbi sewda x'dejjem nagħmlu xi ħaġa ħażina li ma kienx jew forsi ma nerbħux b'dak ir-riżult, ma nerbħux b'riżultat tajjeb jew forsi prestazzjoni ħażina, però nibqa' niftakar l-unika programm u nsemmih illum tas-seba' b'xejn kontra l-United u dak jibqa' l-memorja tiegħi tal-istaġun l-għadda. Imma ejja nbidlu d-diskors, jiddispjaċini ħafna li ħanieqaf minħabba raġunijiet personali, peress li nimpenjat ħafna u l-post tax-xogħol kif ukoll għandi impenji oħra fuq studju li qed nagħmel bħalissa ġifieri. Xorta waħda ħankun qiegħed parti mill-scheduling team tal-Kamra Sportiva. Mela, il-prestazzjoni tal-Liverpool kontra Manchester City kif kienet għalija kienet waħda tajba ħafna. Wieħed ma' tim li għandu l-aqwa tim fil-Premier League bħalissa. Ok, wieħed m'għandux jeskludi l-Arsenal ukoll, però il-Manchester City huma tim komplut immens u jibqgħu jimpressjonaw logħba wara l-oħra. Kif tafu ħafna minnkom biex terbaħ il-Manchester City jew iġġib riżultat ta' draw mhux faċli ħafna. Ġifieri it-tim nistgħu ngħidu li wkoll taw prestazzjoni immens tajba ħafna. U waqt il-kremtejm tiegħi u kif naħsibha jien dwar l-logħba tal-Liverpool li kellna kontra Manchester City ħankun qed insemmi wkoll individual performances tal-klabb. Biex infakkarkom ukoll illum x'għandira live għall-aħħar programm tiegħi għall-aħħar rotta tiegħi bħala YouTuber tal-Liverpool qed nitkellmu live, iġifieri jekk tridu tikkummentaw nistidinkom tagħmlu hekk. Jiena il-Liverpool naħseb li kieku għadu kemm xejna attenti konna nevitaw l-ewwel goal. It-tort ta' min kien il-goal. Kultant ngħid li kienet overall il-parti tad-difiża forsi il-midfield wara clearance ta' Ellison, imma wieħed ukoll irid jgħid il-verità u Ellison mhux l-ewwel darba waqt il-logħba sħiħa b'saqajh nistgħu ngħidu ma kienx tajjeb u falla ħafna passes tajbin. It-tim kif lab kanna Andy Robertson espera Kostas Tsimikas żamm il-post tiegħu tajjeb ħafna u hemmhekk rajna Kostas Tsimikas li fil-ftit logħbiet ta' qabel kellu performances tajbin ukoll speċjalment kontra l-Brentford fejn kellu żewġ assist. U l-logħba ngħaddiet nistgħu ngħidu li kellu performance tajba wkoll. Jiġifieri il-vojt ta' Andy Robertson imblieħ sew. Virgil van Dijk issa qed nerġgħu narawh minn mintu ħall-faxxa tal-captain. Qed nerġgħu naraw dak il-Virgil van Dijk li ħadna fil-bidu. Għalija jiena Virgil van Dijk qed ikun vera membru importanti fl-iskwadra li
qed ikun u li qed ikkontrolla d-diviża. U issa ġejja challenge il-vera l-Virgil van Dijk, speċjalment li hemm rumors qawwija li Ellison aktarx ħajkollu xi 5 ġimgħat barra ħabba l-inġeri li kellu kontra Manchester City u ħajkun hemm Kelleher fil-lasta mhux qed ngħid li Kelleher mhux lest, imma wieħed għandu jkun realistiku Kelleher mhux il-livell ta' Ellison Becker. Imma hemmhekk ħarbdew naraw issa l-kapaċità tal-leadership ta' Virgil van Dijk fid-difiża li ħajkun qed jiddefendi wkoll il-last id-difiża tal-Liverpool flimkien ma' Kelleher. Rajna l-Matip difensur li la kellu loba tajba, kien hemm ukoll minn beda jaħseb u kellu l-opinjoni tiegħu li kellu joħodha man of the match u nistgħu ngħidu li Matip kien wieħed mill-aħjar difensuri tal-Liverpool kontra Manchester City u kien wieħed minn dawk il-players li għalkemm forsi kultant ikollu naqa kritika anka mill-club stess tal-Liverpool u ġewwa mis-supporters stess tal-Liverpool ta' risposta l kulħadd Joel Matip li mhux żagħżugħ ta' xi 20 sena, però għandu fuq 30 sena u xorta jagħmel performances tajbin. U dan ukoll grazzi għal Virgil van Dijk li qed ikun tajjeb ħafna biex imexxi il-leadership tat-tim se jkollu kemm hu. Trent Alexander-Arnold, man of the match, player impeccabli, player li mhux l-ewwel darba skorja kontra Manchester City, player li kien id-defenda ħafna għalkemm kien hemm ħafna li qalu Jeremy Doku ġab li Trent Alexander-Arnold għaw Zugraga mhux vera, imma tistgħu iktar u terġgħu riflessew. Jeremy Doku li Trent Alexander-Arnold ma labx kif bih kif rid, anzi nażar dan ngħid li Trent Alexander-Arnold daħlu ġolbut għax ma qabżux darba, għalkemm kellu ħafna mossi b'saqajh ma qabżux darba. Trent Alexander-Arnold qed jissemma li wkoll ħajaqla xi tip ta' punishment għax mar jiċċelebra quddiem is-supporters tas-City u għamlilhom hekk. Jiena li rajtu ġest normali imma biex tara fil-Premier League fiex wasanna huma min iridu jaqbdu wkoll. In-nofs McAllister erġajna rajna performance ta' McAllister, performance li ma kienx negattiva ta' s-soltu, pero wara l-internazzjonal McAllister dejjem naraw għadajja u fil-fatt qalu wkoll li fil-pre-match meeting li kellhom ma' Jurgen Klopp tant kien għajjin li laqqas biss fela ħiżhom ma jnejn miftuħa ġifieri kienet logħba kmieni, kellna ħafna players ġej minn South America u dan il-jet-lag affettwhom. McAllister li għalkemm huwa midfielder tajjeb xorta waħda ma nistgħux nibqgħu naraw jilab dik il-logħba ta' defensive midfielder u għalhekk jien tal-opinjoni li McAllister għandu jkun hemm defensive midfielder ġdid f'Jannar u l-McAllister naraw aktar fir-rwol avvanzat. Lab ukoll Szoboszlai li Szoboszlai għal darb'oħra reġa' kellu logħba tajba ħafna, Dominic Szoboszlai huwa dak il-midfielder favorit ta' ħafna supporters tal-Liverpool u nista' ngħid li kien summer transfer tal-summer signing, l-star signing tal-Liverpool. Ukoll fin-nofs rajna l-introduzzjoni rġajna ta' Curtis li għadu ġej minn inġeri ukoll fit-tieni parti tat-taqsima tal-logħba daħħal Ryan Gravenberch f'loku li għalija personalment kellu jibda u qed jimpressjona logħba wara l-oħra. Ryan Gravenberch huwa plejer li hija importanti daqs Dominic Szoboszlai u qatt jimpressjona aktar mill-bqija tal-midfield. U xi ngħidu wkoll għall-attakk li għalija personali kellna attakk tajjeb jiġġieled tara f'kull parti tal-ground. Jiddispjaċini għal Diogo Jota li kellu jinqala aktar tard fil-partita u daħal floku Luis Diaz u daħlu wkoll aktar tard fil-partita Cody Gakpo, pero Jota sfortunatament jidher li għandu xi muscle injury u jaf naraw ukoll on the sidelines jiġifieri li mhux ħajkun jagħt available għall-lob li ġej. Imma min jirreplace hemm Cody Gakpo hemm Luis Diaz jiġifieri sistaw ngħidu li għandna attakk b'saħħtu li ħajkunna replacement tiegħu. Salah li reġa' kellu international break tajjeb skujja ammont ta' goals, forsi waqt il-logħba ma kienx dak il-plejer li kien daqshekk ta' threat għal Manchester City, pero Salah huwa plejer kruċjali għat-tim tal-Liverpool. Imbagħad Darwin Nunes li tbiddel fl-aħħar ftit ta' minuti tat-tim, pero Darwin Nunes huwa dak il-plejer li jibqa' jiġri fit-tim taraħ u jipprova joħloq chaos fid-difiża avversarja. X'għamlu aħjar minnhom l-attakkanti avversarji tas-City kien hemm Erling Haaland, ovvjament kellu l-gol kontra l-Liverpool, right? Pero
Darwin Nunes qed narawh li qed jitjieb aktar kull staġun. Jiena għalija l-figuri ta' Darwin Nunes huma ħafna ħjar. Din il-ġimgħa kellna dibattitu żgħir fuq iċ-ċett sigreta tal-Kamra Sportiva fejn bdew jgħidu supporters bravi li tal-United bdew jgħidu li Darwin Nunes ma jimpressjonahomx. Biex tkunu tafu Darwin Nunes għandu goals aktar mill-attak kollu tal-United, x'ma jimpressjonahomx. Għandu 4 goals. Laqqas jidru fil-klassifika tal-goals l-attakkanti tal-United. U x'ma jimpressjonahomx Darwin Nunes għax qalu noli. Bella Hoyland x'inhu Hoyland? Il-Virgin Haaland minn Wish. Kif tistgħu tgħidu li Darwin Nunes ma jimpressjonahomx? Ma tiftakrux id-doppjetta li jagħmel fis-seba' b'xejn Darwin Nunes kontrikom? U l-kbir għadu ġej, u ngrazzjaw l-alla li Alisson Becker imweġġa, għax forsi minflok 7 b'xejn tiġu 7 b'2. Ħadd tiġu tgħidu fuq Darwin Nunes li mpressjonahomx. Sancho laqqas ma aktar minnu ġlieda kbira ta' vera minn ma' Erik ten Hag. Højlund diżastru fil-Premier League laqqas għamel ħoss, ġifieri dak impressjonakom intom. Darwin Nunes dejjaqkom u kellu logħba tajba kontra l-Manchester City. Anthony l-fidget spinner laqqas għal-breakdance mu tajjeb. U mbagħad ukoll qabżu aktar biex jgħidu aktar li Endo id-defensive midfielder ġdid tal-Liverpool li għandu 30 sena qalu jetem biex issaħħan il-bankina biex ninformakom. Endo qed jidħol jipperformja waqt kull logħba. Jidħol f'mumenti kruċjali, jilab tajjeb, skorja ukoll fl-aħħar logħbiet. Minnu midfielder tajjeb, Endo Abrabat jew Mason Mount. Għamlu life poll issa waraw min iġib l-aktar punti. U ħadd iġu tmaqdru l-iskwadra tal-Liverpool. Jista' jmaqdara kulħadd imma ma jistgħux imaqdru għas-supporters tal-United. Ħadd iġu tgħidu fuq Darwin Nunes li jiswa l-flus li mhux tajjeb, sibu li plejer ieħor li sku 4 goals. U sibu li l-attakkanti kollha bejniethom kemm hekk għandhomx goals daqs Darwin Nunes. Ara kemm inkwetanti il-biċċa xogħol tal-United. Li laqqas għandhom attakkant għadu naħseb skorja 2 goals fil-Premier League. Jew 3 goals. Imma insomma rridu ngħidu s-soltu naqbdu ma' Darwin Nunes. Darwin Nunes li salvana f'ċertu logħbiet u qegħdin fejn qegħdin bis-saħħa tiegħu. Fosthom il-logħb tal-Bermit li tlajna l-quarter final tal-Liga palija u l-logħba tal-United li fl-aħħar ftit minuti finqas minn kwarta jiskujja 2. Imma jiena lija ħaniqafaw man of the match Trent Alexander-Arnold. Il-ġlieda għalik dis-sena mhux ħatkun faċli daqs is-sena l-oħra. Hemm l-Arsenal. Hemm l-Aston Villa. Fadal fixtures importanti. Il-Liverpool ħelsu minn 4 logħbiet away ma' 4 timiet mit-top 6. Tilfu logħba kontra Tottenham Hotspurs. Kenna nkunu b'disati players biex jerpulna. Il-Liverpool rġaħ jirċċelenġjaw u l-Liverpool ħajkunu hemm biex ikunu parti mit-tellieqa għal-lig. L-isfortuna nibqa' ngħid li Alisson Becker ħajkun qed jimmissja parti kruċjali tal-lig fejn nafu li Diċembru huwa wieħed minn dawk ix-xhur biżi mhux għal-Liverpool biss imma anke timiet oħra. Jiena nirringrazzjakom għandna xi messaġġi jgħidli l-editur ħanaqrawhom. Mela, mill-gost li skorja ħajlet fiċ-Champions League insejthom u ċ-Champions League nista' ninsija 4 darbiet. U iwa ma minn skorjhom ħajlet fiċ-Champions League. Issa żir Premier League aħna mhux fuq il-Premier League qed nitkellmu llum. Clayton Healy hija. Mhux fil-Premier League qed nitkellmu issa ċ-Champions League issa naraw fl-Europa League forsi nerġgħu nintaqgħu magħkom. Għax dik il-biża tiegħi jiena nerġgħu tiġu magħna u trebħu l-Europa League kontrina u toħduwilna ma tkunux ċans noħduha. Fit-2008 jiena Mortenfield kien hemm Games Champions League għalinna il-YouTube Joseph Magri. 4 minnhom iżdudin u waħda tleq. Sejt supporter tal-Liverpool qalu dik ċedejni għal Berlusconi. Joseph Magri il-YouTuber, ovvjament Joseph Magri għadu qed jipprova jara waġġatu Champions League ta' 2005. Insomma ma stax naqbad miegħu għax imbagħad fit-2007 rebħulna huma u ġara li ġara u
biex ma jninsix ukoll Joseph Magri żmien nieqes li għamlu mit-Champions League, ġifieri Joseph Magri jiena hemmhekk titnaqduha fuq Milan u Liverpool l-aħħar kontra enkontru li kellna flimkien bikkejnikom kemm f'Anfield u kemm f'San Siro, ġifieri u biex nqajjimlek il-punt. Net Phillips labna fuq wara, bellaħom Net Phillips, imma insomma Joseph Magri mhux ħanoqgħod naqbada fuq dawn l-affarijiet. X'inhu? Għalli mela, Clayton għalli ħallik milli tiqafaw iġibni. Bayern forsi? Mhux qed nifhem. Għal-gol ta' Highland u hija għal-gol ta' Highland u tibqa' sejjer bissa, da, fimni, il-Premier League qed tiskuja xi darba, ma ta' mhux wasalna l-miliet u għadu laqqas tefa l-ballun darba fix-xibka. Ħejja dik jiena l-lum qed ngħidlek itkellimna nitkellmu naqqa fuq il-Premier League, fuq il-Champions League ma stax nikkommentax maħniex kompetituri. Imma jiena naqdu naqqa flimkien Clayton Healy. Jiena sfortunatament għallum ħaniqafaw. Forsi jkun hemm xi programmi l-qoddim fejn nidħol bihom skont l-impenji tiegħi. Grazzi ħafna lis-segwaċi tal-Kamra Sportiva speċjalment il-supporters tal-Liverpool. Grazzi ħafna l-Antonello. Illum għalaw u dejjem ngħidilkom l-supporters tal-Liverpool Sanna waħda xieġa tkellem Clayton Healy. Ejja, s-sawiwa, ija fuq il-Premier li kittilek Marshall Skulja gol iktar minn Hoyland. Ejwa, Marshall Skulja, jiena plejer li Marshall nibqa niftakru, għax fid-debut tiegħu maħna Skulja, ma dak żmien ieħor, taf xed tissemmiju, kont għad nimur kafe dal-mar, meta kont għad nisinkel, bizbis li 11 sena sa mal-mara tiegħi. Imma insomma, jiena Clayton, kuraċ Clayton, tinsix li hemm min juera ta' Den Haag u għalli Klopp u Pep Guardiola mhux ħajibqgħu hemm, imma insomma Erik Den Haag għaċ-ċirku torfej tajjeb. Narakom, grazzi supporters tal-Liverpool, grazzi sagwaċi tal-Kamra Sportiva. Walk on, with hope in your heart. Grazzi ħafna. Matul ix-xahar ta' Novembru, Gamebreaker se jkun qed joffri diversi skonti għal Black Friday. Żuru l-istabbilimenti tagħna ġewwa Birkirkara jew fuq is-sit gamebreakermalta.com ħalli ssiru tafu iżjed fuq l-offerti vantaġġjużi li Gamebreaker qed joffru għal dan ix-xahar ta' Novembru. Gamebreaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Inselmilkom jiena Oliver Xikluna wara il-break internazzjonali fej rajna l-Ingliżi jikkwalifikaw fil-grupp mat-Taljani li kwalifikaw ukoll għall-Euro ta' Ġunju li ġej. Illum naraw u niddiskutu l-analiżi tal-logħba tal-partita li ntlabet ġewwa Goodison Park bejn Manchester United u it-tim ta' Everton. Tajjeb li nsemmu li t-tim ta' Everton fl-aħħar ġimgħat sfortunatament kien hemm id-deċiżjoni li jittieħdulhom jitnaqsulhom 10 punti u bekk il-tim ta' Everton li kien għaddej minn vena mhux ħażin waqa' lura sew fil-klassifika.
kienet l-ewwel logħba tiegħu wara din is-sitwazzjoni tagħhom, wara din id-deċiżjoni kienet l-ewwel logħba tagħhom li kellhom jaffrontaw it-tim ta' Manchester United. Fil-fatt ġewwa Goodison Park rajna supporters ta' Everton jollu placards fej qed isemmaw leħinhom kontra l-deċiżjoni tal-Premier League u qed isejħu l-Premier League huwa korrott. Jiena għalkemm nemmen li forsi Everton kellhom jiġu jippenalizzati, però bl-istess mod nemmen li hemm klabs oħra bħal Manchester City u Chelsea li għandha tintuża l-istess riga magħhom. Il-logħba tal-lum kienet logħba li fil-bidu tatna pjaċir mingħajr dubju minnu supporter ta' Manchester United dak il-gow li ġi krossjat minn Dalo u kien rabux ta' ravjo xata vera sabiħa. Garnacho fakkarna żgur fil-gow spettakolari li kien għamel bi Krostanani Rooney kontra fid-darbi ta' Manchester kontra Manchester City. Fil-partita rajna fil-break tal-partita minn pajsi egwi tara li provaw qablu żewġ gows flimkien, jiena mhux ħanejt wieħed isbaħ mill-ieħor, però fl-opinjoni tiegħi il-gow ta' Garnacho naħseb joġobni iżjed mill-gow ta' Rooney mingħajr ma nnaqqas mill-mertu tal-gow li kien għamel Rooney dak iż-żmien. Il-partita fl-introduzzjoni tagħha llum kien hemm show li ilu nieqes għal ġimgħat sħaħ minħabba injury u kien hemm ukoll il-plejer żagħżugħ Manu plejer li anki fil-playoffs tas-sajf fil-friendlies li kienu qed jilagħbu ora li huwa plejer ta' kalibru għal-kemm għadu żgħir. U fil-fatt llum lab logħba tajba ħafna Manu. Il-logħba wara l-gow ta' Garnacho fl-opinjoni tiegħi kienet logħba oħra tal-Manchester United li qed naraw dal-aħħar, anki sal-halftime u anki fil-bidu tal-halftime rajna l-Everton fil-fatt anki l-ball possession kien ħafna qawwi u anki xuttijiet li l-lasta kienu ħafna iżjed minn ta' Manchester United. Ma nistgħux ngħidu li il-nuqqas tiegħu kien jinħass għax illum ovvjament id-difiża fl-opinjoni tiegħi kienet iżjed komposta u għalhekk id-difiża kienet iżjed f'posta. Il-tim ta' Manchester mbagħad rajna xi bidliet li saru, rajna l-introduzzjoni ta' Pellistri, li Pellistri jiena narah bħala plejer importanti, forsi li ma tibdiex imma plejer li ddaħlu u tużaħ. Rajna lil Amrabat ukoll u rajna plejers oħrajn li ġew sostitwiti biex iserraħ ukoll lil xogħol u l-Manu li kienu għadhom kif diħlin u anki Garnacho ġie sostitwit ukoll. Rajna il-penalty li ħankun onesti jiena għandi d-dubji tiegħi kemm kien penalty jew inkella nista' ngħid li Martial ħadem tajjeb moħħu biex jirbaħ dak il-penalty. Rajna l-plejer ta' Manchester United, jew ex-plejer ta' Manchester United, il-Ashley Young, li kommetta dak il-fawl. Ħankun onest, paċettiku jiena fuq, però il-penalty jiena ta' skur jaħreġ fort. U mbagħad rajna wara il-gow klassiku li normalment ġieli narawh jagħmlu simili tiegħu lil Martial. Kienet logħba
slow ħlief għal xiftit attakki ta' Manchester United, pero Everton għal ħafna mill-momenti fil-partita kienu perikolużi, xibka ma setawx jisibuha. Nemmen li t-tim ukoll psikoloġikament huwa ftit demoralizzat minħabba is-sitwazzjoni li għaddejjin minna bħala klabb. Però ħaġa li ikolli ngħidha hawnhekk u żgur is-supporters ta' Liverpool mhux ħaddoq ilhom u anke ta' Manchester City. Manchester United qed jilagħbu l-arlob li niftakarhom jilagħbu jiena fl-aħħar 25 sena. Tista' tgħid Manchester City għandhom wieħed mill-aqwa timijiet li niftakarhom jinbih u anke Liverpool mhux inqas, ġifieri fil-logħba ta' Manchester City u Liverpool nazzarda ngħid li Liverpool kienu aħjar. Għalkemm United qegħdin fl-agħar żminijiet tagħhom, però il-fatt jaqpa li mhux qegħdin il-bogħod bħala punti wasal Diċembru, wasal l-aħħar tas-sena u fil-ewwel parti tas-season għalkemm Manchester United kienu diżastrużi, però jaqpa l-fatt li Manchester United mhux qegħdin tant il-bogħod bħala punti meta kumparat mat-timijiet b'saħħithom ta' Liverpool u Manchester City. Jena nagħlaqgħu nixtieq ukoll insellem il-memorja ta' Terry Venables li kien ukoll ex-coach tat-tim Ingliż li ħalla din id-dinja u minn hawn ngħaddi għar-reklami insellmilkom. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb bikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El Catalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El Catalan, ir-ristorant għalik. Buonasera. Finalment. Illum min ġejna, qret le. Fl-aħħar rajt Roma li toġobni. Fl-aħħar rajt Roma Denja. Serħan mill-lewġieħ, kif kien jgħidilna ħabib tagħna. Ejwa. Illum ninsab ferħan ħafna għax apparti il-fatt li erbaħna li kienu 3 punti fundamentali. Rajt Roma differenti. Rajt Roma Denja ta' Roma. Rajt Roma li tirrifletti l-kalċomerkato li sar. Rajt Roma li tixraq lis-supporters Roman. Mela, kien weekend interessanti. Forsi ninsab entużjażmat għax erbaħna? Ovvja. Kellna sosta twila, ġifieri immaġinaw minn xiex konna għaddejjin. Imma finalment rebħa mhux tal-li rebħa konvinċenti ma' timsura. Min jgħid li timsura l-Udinese iva. L-Udinese huwa timsura. Għandi ammirazzjoni, jekk hemm timijiet fl-Italja li għandi ammirazzjoni lihom, għalkemm dawn mhux timijiet li rebħu l-unuri, huwa l-Udinese. Daqskemm toġobni l-istruttura tal-Udinese, nistħajilhom forn tal-plejers.
L-scouting tal-Udinese huwa impressjonanti. Kull sena dejjem naraw li fis-serja jġibu plejers ta' livell u ma dak xogħolhom. Iżommu bis-sistema tal-calcio mercato. Biss, ejjew nanalizzaw ftit x'kellna il-lob ta' dan il-weekend. Mela, bdejna. Issa l-ħirni tagħna tnej ġirrajtuh dak jiġi għad fuq TikTok. Illek, mbagħad jagħmellek United. Sal-Ethernet tnej Lazio wieħed. Użaw għajdu, ix-xemx minn fil-ħodu turik, ċajta partex, għaw minn tal-Lazio dal-waqt ħajibda jaqmwas il-mobile tal-rizdur, imma dejna bit-tajjeb. Għal-kem jien, mill-Lazio dispjaċini ma nikkalkulomx. Imma, la bdejnija. Umbat kienna l-Atalanta li tilfet ma' Napli. Napli rebħa tajba wej. Ġifiri, u jena lija kemm Atalanta kif ukoll il-Napli huma contenders għall-ewwel erba' postijiet. Biex ikun aħjar kieku kien ikun draw. Milan Fiorentina, il-Milan home huma forza. Insomma, kien weekend li għal-Roma sewa ħafna, anka biss id-draw bej Juventus u Inter, għalkemm daw qegħdin qudiemna. Ifhem. Huma punti li jonqsu. Meta ta' qudiem jieħu dak il-break żgħir, it-tliet punti jiswew. U l-bieraħ kienu 3 punti fundamentali. Iva, kienu 3 punti fundamentali. U to tell you the truth, issa qed tarawni hekk, għax mal-gow tal-web wieħed ta' Toven jiddim bħalma kien jgħidil għannannu, din il-kaxxa ħanaqleb it-television. Jiddim tal-pilot tat-television biex kunu tafu. U konti ġa ħanibda ninkorla. Biss kif diġà għamilt taċċen fil-bidu, rajna Roma Denja. Eħe, għalhekk tajjeb li jkollok skwadra mhux tim, speċjalment jekk trid tikkomperi f'dal livelli. Huwa finalment il-bieraħ il-Mourinho nteħejt għax hu dawwar għall-logħba. Issa hemm wieħed minn dawk li l-Mourinho nikkritikax, ma niddejjax. X'in għalija Mourinho coach bħall-oħrajn, tim bħal meta inti twora x-xogħol sewwa, hekk tagħmel xogħolok sew tieħu l-prosit u jisħoqlok il-paga. Hemmhekk inti tmur ix-xogħol u ma tagħmel xogħolok sew, x'tippretendi? Lil imgħallem ħajġi ċabċablek jgħidlek prosit bravu, għażerek. Mela, bħas-soltu. Wieħed mill-iktar plejers li nħobb jiena mhux xi plejer fenomenali ta' bħala plejer. Huwa Mancini tar-Roma huwa plejer li għandi ammirazzjoni kbir jiena l-iktar ġiex plejers li nħobb għalkemm mhumiex Rumani imma li saru Romanisti iktar minn Romani. Għandek il-Mancini difensur xejn wow ta' bħala difensur. Imma jagħti qalbu u jiena lija dik li tilbes dak il-flokk u inti tagħti qalbek, you are in my good books. Warajh hemm Brian Cristante li għalkemm Ruma dejjem jikkritikawh jiena lija wieħed mill-perni tal-futbol Taljan u ftit hemm bħalu u nispera li jibqa' hemmhekk għax mid-dierat Tottenham tefgħu fuqhom sew. Biss il-logħba infetħet bil-web xejn ta' Mancini u mbagħad kif dawwarna il-ħaf nara lil Toven u għed ħankomplu fejn ħallejna. Imma reazzjoni formidabbli u hekk għandi nistenna mit-tim ta' Ruma wara l-kampanja akquisti li saret. Ir-rebħa ġiet, sofferta imma ġiet. Imma kien hemm reazzjoni. Jien bekk kont ħatta bi kbira meta tlifna mal-Inter għax reazzjoni qatt ma kien hemm. Imma l-bieraħ ġiet u ġiet mod konvinċenti.
il-Dybala li għamil ġmil ta' go, kif ukoll El-Xarawi, is-siġil rebħa. Imma ħadd pjaċir ħafna bil-prestazzjoni. Prestazzjoni li kontili ma nara hekk Ruma. Tu top it up, dil-ġimgħa wkoll fuori Trigorja kien hemm strisċjoni pro Mourinho, apparti minn hekk ukoll il-bieraħ Mourinho ħareġ bi standing ovation, jiġifieri dik tiswa wkoll, u apparti minn hekk ma rridux ninsaw, għalkemm jien nikkritikah, biss il-Mourinho nikkritikah mhux għax idejjaqni. Nikkritikah forsi għax nistenna ħafna iktar minnu, bħal fil-każ ma ġara mal-Inter. U ġi diversi oħrajn ara l-bieraħ ħappjaċir. Mhux għax erbaħna ta' anke kull bieraħ bqajna drom ma rajt element jindi li nara logħba futbol. One-sided, jew inkella tim ieħor bla reazzjoni, tweġġani. Speċjalment meta tkun taf x'għandek. Okej, Lukaku l-bieraħ ma skurjax imma kien fundamentali wkoll. Il-bieraħ rajna daqsxejn lob sabiħ, anke l-ħadma tat-tieni gow speċjalment. Il-futbol huwa spettaklu fl-aħħar mill-aħħar. Tibħal meta kien ikollok il-gladjaturi fl-arena. Kull sport huwa spettaklu. Imma l-inqas ikun hemm reazzjoni. Kif qed, ir-rebħa issa ġejna waħedna fil-5 post tal-klassifika. Sempliċiment 3 punti l-bot mill-contenders taċ-Champions League. Li jiena qed għamilta bħala mira għax bħalissa għatanna lill-Inter fil-penthouse u bekk dejjem wiċċu għaddaw lid-direttur, għandna l-Juventus bi 30 punt, il-Milan 26, Napoli 24, Roma 21. Taħt neżatt, ġifieri ma rridux issa niżnobjaw. Atalanta Fiorentina b'20 punt u Bologna 19. Monza 18. Ara l-Lazio fejn qegħdin f'11 post. Bi 17 punt ma jimportax ħalli jagħmel fejn jixirqilhom. Anzi mhux Serje B. Mela, il-prestazzjoni tal-bieraħ kienet prestazzjoni li tuħ pjaċir. Prestazzjoni ta' reazzjoni. Bdejna tajjeb u trid tqis li l-Udinese għandhom team sod, per eżempju għandhom nofsi grounds, joġobni ħafna tal-Udinese, huma players robusti, hardworking, jiġru. Jiġifieri li terbaħ mal-Udinese mhix ċajta. U speċjalment għadna ġejjin minn sosta. Li sosta dejjem lielna ġibilna risq ħażin. Għax jew b'xi plejer infortunato jew inkella jidħlu għall-lob qishom sejrin jagħmlu xi xirja mis-suq. Imma apparti minn hekk bħalissa wkoll hemm Bologna Torino, ġifieri ta' min jinnota li jekk il-Bologna ħerbħu jiġu daqsna daw. Ġifieri is-sena li hemm isu qed inħossu l-kampjonat isu daqsxejn fgat, fis-sens li terfa jew brebħa jafu jismu 3 postijiet jew 4. Issa, x'inhi il-mira tar-Roma? Il-mira tar-Roma ġiet stabbilita li dis-sena jkun hemm għall-inqas Champions League placing. Ma rridux ninsew ukoll issa il-lob tal-Ewropa. Il-lob tal-Ewropa huwa fundamentali wkoll. Biżbandatura tlifna l-ewwel post, hemm bżonn li dan nirkupraw biex jekk Alla jrid wara li għaddu mill-gruppi li m'għandniex għalfejn ma ngħaddux, imma nispera li ngħaddu fl-ewwel post għax inkella din taf ikollha resonanza negattiva u nispiċċaw ma' xi ħadd li ġej minn Champions League jew xi ħadd ikkwotat ħafna. U jien nemmen li r-Roma għandhom fejn jaslu jerġgħu dis-sena fl-Europa League. Kellek tgħid li bħalissa kif qegħdin, ngħidlek hands down, kellek tgħid li jażel tim bħalissa li hemm fl-Europa League, imma dan it-tim jieħu t-tazza kull mandi flus nitfaħħom fuq il-Liverpool għalkemm jien nidem ma nilabx għax kontra l-betting u l-lob tal-flus tal-azzar.
Imma nemmen li Roma jien jekk jitħof titrasom hemm u moħħhom hemm għandhom fejn javvanzaw ukoll f'din il-kompetizzjoni. Il-logħba li jmiss ir-Roma, ir-Roma x'imiss. Issa ġej daqsxejn żmien qawwi għar-Roma. Jeħtieġ li dak li ksibna nkomplu fuqu, jalla jerġgħu naraw prestazzjoni sa li mhux kienet ta' darba imma tkun kontinwità Roma u nispera li d-darba li ġiet terġa' tarawni wara dan l-iskrin. Apparti xi l-ewwel hemm fl-iskrin. Meta tarawni b'burdata tajba minħabba l-fatt li kienet prestazzjoni denja tal-tim ta' Ruma. Min aħna d-dillinja għal ġol Penthouse għax ħajkellimkom waħda id-direttur. Grazzi tal-li tkunu magħna u jien ngħidilkom ċaw għat-tutti, belli abrutti u notte. Mela, grazzi l-Karl ta' l-intervent tiegħu fuq il-programm tal-lum, grazzi wkoll l-Oliver u l-Kopajt Chris li wkoll tawna diversi interventi tagħhom illum. Meta nidħol waqt xi programm ta' Mixzone ma jkunx mislijien jfisser illi hemm avviżi importanti illi irrid ngħaddi u li jinvolvu wkoll it-tim tagħna tal-Kamra Sportiva. Kif aċċennalkom fil-intervent tiegħu il-Kopajt sfortunatament ser ikollu jieqaf milli għaddi l-interventi tiegħu wara kull logħba. Chris, deċiżjoni il ħadd laqqasint u nemmen li laqqasint marriet illi naslu għalija imma sfortunatament ma kienx hemm way oħra. Min ringrazzjak ta' dan is-sena u nofs illi għattajt ma nataddi l-opinjonijiet fuq it-tim favorit tiegħek tal-Liverpool. Skur illi tajt kontribuzzjoni bħala YouTuber imma nemmen illi kif diġà tkellimna Kopajt Chris mhux se jħalli t-tim tal-Kamra Sportiva il għaliex se jingħaqad ma' Brady Buġejja fit-tim tax-scheduling tal-programmi tagħna u ninsab ċert illi l-esperjenza ta' Chris u Brady fejn jidħlu dat tip ta' programmi ser jgħinu biex inkomplu dejjem intellaw programmi ta' livell. Biss dan ma jfissirx il-supporters tal-Liverpool ħallejnihom lampa stampa dan il-għaliex ukoll għandna nista' bi pjaċir inħabbar illi għandna YouTuber ġdid illi huwa Julian Krishti. Smajna it-talba ta' ħafna minnkom il-supporters tal-Liverpool meta tfajna l-vacancy il-vacancy li kellna fil-forums rispettivi ta' supporters tal-Reds lokali. Intom rittu l-Julian kellimnieh, Julian aċċetta, allura naħantulkom il-Julian. Video qasir ta' introduzzjoni ħalli tkunu tafu min huwa Julian Krishti u mbagħad nitlu lura li għandna xi żewġ affarijiet oħra li qed ngħidilkom fil-qosor. Insellem lil kulħadd, jiena jisimni Julian Krishti u bħala brief introduction ta' min jiena għandi 22 sena, għandi kemm igradwajt riċentament fil-fakultà tal-ICT bħala software developer. U palissa naħdem l-Arrestu u l-Mosta li hija kumpanija tal-finanzi u proċessament ta' transactions u il-niemek mill-Lulju u l-rwol tiegħi huwa Junior Business System Analyst. Għandi pjaċir li jiena membru ġdid tal-Kamra Sportiva u minħati jiena ħakun qiegħed nirrappreżenta l-Liverpool. Grazzi. Mela, merħba għadda sant il-Julian Krishti fit-tim tal-Kamra Sportiva. Nisab ċert illi anki Julian ġib rakkomandazzjoni ta' Kopajt Chris, jiġifieri perswas illi għamilna sla tajba. Julian se jiddebutta fil-programm Mixzone ta' nhar il-ġimgħa
meta ħajkun qed jitkellem fuq il-logħba Liverpool Lask Linz. Deċembru wkoll huwa żmien il-Kampjonati Mondjali tad-Darts, kemm nurikom fuq il-polot għalkemm issa ma tsentellawhom u nilħqu nitkellmu fuqhom u fost il-polot setterament daħlu sakemm konna qegħdin live għal daqstant qatajn ħafifa forsi polza illi jien personali rajta tolqotni jiżjed minn ħaddieħor ta' fit-tieni kwart dik li ħatara l-Gary Anderson jilab kontra possibilment Simon Whitlock fit-tieni round qabel ma mbagħad jibqa' dej ma' Dirk van Dijvenbode, Ladu, Gerwin Price, eccetera, eccetera. Imma fuq hekk il-Kampjonati Mondjali tad-Darts jibdew fil-15 mit-8 ta' Diċembru quddiem bħas-soltu se nkunu qegħdin nagħtu ħarsa lejn il-polots qabel ma mbagħad f'dak li hu l-unika nistgħu ngħidu hekk commitment tal-Kamra Sportiva għal żmien il-festi jkun il-Kampjonati Mondjali tad-Darts. Barra minn hekk ukoll nista' nħabbar ġa minn issa illi il-programmazzjoni tagħna ħadd jaqaf għall-waqfa tal-miliet fil-21 ta' Deċembru bi programm nixhom li jinvolvi l-logħbiet Bologna Inter tal-Koppa Italja u l-logħba tal-Liverpool li għandhom fil-Carabao Cup. Naf illi hemm il-futbol għaddej fi żmien il-festi imma ifhimni. Jiena nixtieq noħu break ukoll. Kunilek għaddej. Perjodu twil mbagħad tajjeb illi nifqu ftit biex mbagħad għax inkella mbagħad wearing out, eccetera, eccetera. Biss ma jfissirx li mhux se jkollna round-up tal-logħbiet li ħajkollna fil-żmien il-festi fil-bidu ta' Jannar u mbagħad meta nidħlu jkollna programmi speċjali ta' Mix Zone bil-YouTubers kollha tagħna mbagħad jgħidu tagħhom fuq il-logħbiet li kellhom fil-miliet. Naflu wkoll hemm Roma Juventus sa fuq dik naraw kif se nirranġaw xi ħaġa ma' Karlu Mark illi jkunu qegħdin jagħmlu l-intervent tagħhom flimkien. Ukoll imma issa dik nilħu naħsbu fuqha ma la qegħdin fiha tajb li tkun naqra l-avviżi żgħar tal-parroċċa jiġifieri l-aħħar programm qabel il-waqfa tal-miliet se jkun fil-21 ta' Diċembru u mbagħad nirritornaw lura jidher li fl-4 ta' Jannar bil-roundups tal-futbol Ingliż, futbol Taljan kif ukoll ir-reazzjoni minn naħa tiegħi fuq il-Kampjonati Mondjali tad-Darts. Mela, qabel ma nagħlaq nirringrazzja bħas-soltu lill-sponsors tagħna illi huma il-Katalan, Gamebreaker, Spaces u The Barber Room. Inħeġġkom biex nużaw is-servizzi ta' dawn il-stabilimenti il għaliex indirettament ukoll tkunu qegħdin tgħinu l-Kamra Sportiva tkompli tikber u tkompli tikom diversi kontenut ta' livell. Jiena issa li terġgħu tarawni nhar l-erba' fil-11 għal reazzjoni tal-logħba Benfica Inter, iżda mhux qabel ma nfakkarkom illi dan il-programm nu ftit ieħor se jkun qiegħed fuq il-YouTube channel tagħna għal daqstant tinsewx tidħlu tafsu subscribe biex jekk tidħlu tliftu xi kontenut issibu l-kontenuti kollha tagħna hemmhekk u tkun tistgħu tarawhom fil-kumdita tagħkom. Mela, jiena naħseb ħadtilkom biżżejjed ħin li tajb il-kulħadd ħudu ħsieb narawkom l-erba' għar-reazzjoni ta' Benfica Inter. Take care.